Ringrazzjament, tifkiriet, nostalġija u mħabba. Dawn huma l-messaġġi li qed jitniżlu fil-ktieb tal-kondoljanzi tal-Perit Dom Mintoff fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ma kinux biss anzjani li waslu l-messaġġi tagħhom, iżda anki żgħażagħ li għalkemm mexux fi żmien Dom Mintoff jgħożżu ħafna dak li għandna llum permezz tal-ħidma tiegħu. Ħassejt illi Malta tilfet x'ngħidu hekk il-perit tagħha. Dak il-persuna li vera ddedika ħajtu biex illum għandna l-livell ta' ħajja li qegħdin fiha. Smajt ħafna ġifieri u qrajt ukoll. U meta taqra l-istorja tiegħu tinduna kemm vera għamel ġid. Persuna li kien jaf il-Perit Dom Mintoff tkellem ma' One News dwar il-karattru tal-Perit ta' Malta ħielsa. Kellu sense of humor, kien down to earth u kien ma jaqafx biex kien jipprova jkellem il-kulħadd. U Malta naħseb għad titbieħ. L-isbaħ moment huwa ta' 79 meta rajt il-bandiera Angliża tinżel u l-bandiera Maltija titla bħala Repubblika. Wara nofsinhar il-General Workers Union ukoll waslet il-messaġġ tagħhom fuq il-ktieb tal-kondoljanzi. Perit Dom Mintoff kemm ġewwa Workers Union kemm għall-ħaddiem Malti u xi kollu ifisser esperazzjoni illi fis-saħħa tiegħu il-ħaddiem Malti referasu għad-drittijiet tiegħu. Il-Perit Mintoff tagħna l-identità tagħna bħala pajjiż. U għalhekk il-poplu kollu Malti wawċi għandu jkun grat lejn dan il-bniedem kbir illi Alla batilna. Fost il-persuni distinti li ħallew il-messaġġ tagħhom kien hemm l-ambaxxat ta' Santa Sede, il-Monsinjur Filippo O'Connell mill-Vatikan.